Ġunju li ġej ser iġib miegħu aktar turiżmu lejn pajjiżna. Dan wara l-3 filgħodu il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella waqt il-programm TVAM ħabbar li Lajda Cruises ser terġa' lura f'Malta dan filwaqt li l-kumpanija tal-Costa Cruises mhux ser tieqaf mill-ammonti ta' cruises li tibgħat lejn pajjiżna. Il-Ministru Carmenu Vella qal li fl-aħħar ta' Ġunju li ġej ser jibdew il-cruises minn Malta li ma' cruises ser jibdew u jispiċċaw f'pajjiżna. Il-Ministru Carmenu Vella qal ukoll li l-kumpanija tal-Cruises Mein Schiff ser tkun qed iġġib 2000 Ġermaniż lejn Malta. Kenna wkoll żieda min-naħa tal-Mein Schiff tat-TUI fil-fatt dawk kienu qed jiġu bil-vapur Mein Schiff 1 u Mein Schiff 2. Issa mis-sena d-dieħla daw qed jibnu vapur ġdid il-Mein Schiff 3 se jkun lest fil-bidu ta' Ġunju u fl-aħħar ta' Ġunju fid-29 ta' Ġunju se jibda il-cruises minn hawnhekk. Huwa semma wkoll li s-sistema tal-Stay & Cruise hija opportunità tajba fejn ħafna turisti ser ikunu qed jaslu f'pajjiżna bl-ajruplan jagħmlu xi 3 ijiem joqogħdu hawn imbagħad jitilqu fuq cruise. Dan ifisser aktar u aktar turiżmu lejn pajjiżna.